Kif int, jekk qed tara dal-video fil-ġranet li rrekordjajtu, huwa bażikament Jannar. U Jannar huwa assoċjat ħafna mar-riżoluzzjonijiet, mal-wedijiet li nibdew nagħmlu jew max-xewqat li jkollna. U ikun hemm min issa li anka meta qed nirrekordja l-video huwa nofs Jannar. Jibda jgħidli imma dak il-willpower illi kelli meta kont qed niekol, dak il-panettone, jew dak li kell żejjed, dik il-weda, dak il-ħeġġa li kelli biex ngħid minn Jannar nibda żgur. Wasal nofs Jannar u qisu diġà ħassejt illi telqet għadni laqqas għamil xejn jew għadni qas bdejt xejn. U dinja normali, ġifieri di mhux problema ta' dak li jkun, jew forsi tiegħek jekk inti taħseb l-istess, imma il-kwistjoni edaw. Illi l-willpower dik li ngħid iwa ħanamilha normal, però li jservi għat-tul ta' żmien huwa id-drawwiet. Mela, iva, da kollox ħajbda minn ħsieb li tajt jiena nixtieq nagħmel xi ħaġa. U mbagħad importanti li tħoss il-bżonn li tagħmel xi ħaġa għax inti tajt żomm naqra jiena għandi bżonn ninbidel għax sempliċi il-moda ta' Jannar jew għax pereżempju ħanivvinta ta' mhux jiġuni l-ħwejjeġ qed naqta' nifsi għandi għajma lemma jmalaw, ma jistax ikun li pereżempju m'għandix enerġija għal matfall, jew għal matfall ta' tfal, jew ma nistax imur niġri naqra ġirja jew niġġogja naqra biex nieħdu pjaċir mingħajr ma naqta' nifsi u nibda nisol sola ta' barra minn hawn. U dawn l-affarijiet illi jkunu qed juruk illi s-saħħa u d-dera tiegħek mhijiex essax kif tixtieqha. Issa, mela bdejna b'dak il-ħsieb. Sar bżonn, imbagħad ikun hemm bżonn l-azzjoni li inti tajt ħanibda minn x'imkien. Jien naf ħankellimkom minn naħa tagħna, pereżempju tajt jiena ħanċempel lil xi ħadd bħala New Better Life, ħalli nibda daqsxejn ta' programm ta' exercise, ħajkolli daqsxejn gwida fejn jidħol ikel minn nutritionist, ħalli nibda nagħmel xi ħaġa. Imbagħad ħajkunu id-drawwiet li inti tagħmel l-istess ħaġa ġurnata wara l-oħra, ġimgħa wara l-oħra, illi ħajbqgħu jservu kat-tul ta' żmien. Niltaqgħu ma' ħafna nies fuq xogħolna li jgħidulna askot nimmaġinani li nagħmel aktar minn ġimgħa. Mela jina qatt kont tal-exercise, jew mela jina qatt kont nażel li kellu mhux ieħor pereżempju. U by the way, la titkellem fuq li kellu semmejna l-ewwel panettone. It's okay illi ta' kultant tajt isma' is-sibt fil-għaxija, jew il-ħadd wara nofsinhar, jew inkella is-sibt fil-għaxija u l-ħadd wara nofsinhar. Ħadd xi ħaġa mhux tas-soltu. Jien naf żewġ tazz imbit mal-ikel, ħadd pizza żgħira minn flok selid. Hemmhekk ma ġara xejn, da mhux qed nitkellmu fuq li issa inti ma tħallix lilek innifsek, anzi ħanpoġġilek mod ieħor, tibda tċaħħad lilek innifsek minn kollox, inti ħadd tkun qiegħed tażel il-ġranet u l-ħinijiet u x'tiekol u x'ma tikolx skont iċ-ċirkostanzi. Billi fil-weekend ikollok daqsxejn break. Jagħmilek tajjeb mentalment u probabbilment jgħinek tkompli anka naqra iktar fis-soċjetà. U grazzi għal dak il-break għax inti tħossok illi qed tkompli bħajtek normali, letteralment ħad tkun tixtieq imbagħad illi terġa' tmur għal ħajja regolari fis-sens li matul il-ġimgħa tirsisti tażel li kellu mhux ieħor li qed jagħtik ir-riżultati u jkun okej illi fil-weekend gawdi ftit. Mela l-punta tal-video huwa wieħed. Mhijiex il-willpower illi għandna nippretendu li tibqa' b'saħħitha, però id-drawwiet illi aħna nibqgħu inqumu filgħodu u ma ngħidx pereżempju isma' m'għandix aptit nitfi l-mobile u nerġa' norqod u taret marrieħ iċ-ċans li kelli li nagħmel l-exercise qabel ix-xogħol. Jew inkella tgħid le millum għajjien mix-xogħol mhux ħammur għat-training għax meta niżżiraw daw id-drawwiet li mhux tajbin, naturalment ħajkollna riżultati li mhux tajbin, waqt li meta ħaniżżiraw drawwiet li huma tajbin, aktar ma nagħmluhom, aktar ħajsiru faċli li nagħmluhom. Tajb ħafna nies jgħidu li askot nimmaġinani inqum kmieni għall-exercise u askot nimmaġinani illi jiena ma mmurx id-dar qabel ma nkun għamilt l-exercise pereżempju fil-għaxija, imma bid-drawwiet tant drajthom illi llum saru parti minni. U meta id-drawwiet isiru parti minnek, ir-riżultati isiru parti minnek. Jiena u Chester li qiegħed ħdejja jiġri fil-ħaxix. Ħanajdulkom good day. U jekk nista' ngħidkom xi ħaġa jew ngħinukom f'xi ħaġa kmandawna. Take care.